F'dawn l-aħħar sentejn kienu investiti kważi 9 miljun euro biex aktar żgħażagħ u adulti jibqgħu jistudjaw fil-livell terzjarju tal-edukazzjoni. Dan permezz ta' scholarships foqsma differenti. Dettalji dwar dan ingħataw mill-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo għal mistoqsija parlamentari tad-Deputat Anthony Agius De Celis. Il-boros ta' studju kienu maqsuma f'diversi oqsma. Taħt l-iskema Malta Art Scholarship ingħataw 33 borza ta' studju, dan b'valur li jammonta għal 820,000 euro. Taħt l-iskema Malta Sports Scholarships bejn Marzu ta' sentejn ilu u Settembru tas-sena li għaddiet ingħataw 25 borza ta' studju, bil-valur tagħhom jammonta għal 240,000 euro. Fl-istess perjodu taħt l-iskema Malta Government Scholarships Postgraduate ingħataw 89 borza ta' studju, b'valur ta' 1,800,000 euro. Skema oħra fl-istess livell, jiġifieri f'dik postgraduate, kienet l-iskema Masterit. Bejn Marzu tal-2013 u Jannar ta' din is-sena, taħt din l-iskema ingħataw 651 borza ta' studju għal valur komplessiv ta' kważi 5 miljun euro. 80% ta' din l-iskema kienu finanzjati minn fondi tal-Unjoni Ewropea, filwaqt li l-20 l-oħra minn fondi lokali. Taħt l-iskema Scholarships to Achieve Results in ICT and Financial Services, jew aħjar STAR, ingħataw 30 borza ta' studju u dan f'livell undergraduate. Il-valur kien ta' 430,000 euro. Skema oħra ta' sapport għal studenti li jkunu qed isegwu korsijiet m'universitajiet barranin fil-livell undergraduate kien il-Malta Government Undergraduate Scheme. Aktar minn 200 student żagħżugħ u żagħżugħa qed jibbenefikaw minn din l-iskema għal valur komplessiv ta' iktar minn 500,000 euro. B'hekk kienu mijiet l-istudenti li taħt xi forma jew oħra ta' għajnuna mill-Gvern setgħu ikomplu jkabbru l-għarfien tagħhom.